Il-President ta' Malta George Vella għazel li jibda bl-ewwel żjara uffiċjali tiegħu fil-Gżira u Ċija. Iż-żjara f'Għawdex bdiet fir-Rabat fejn hemmhekk intlaqa mill-Ministru ta' Għawdex Justin Caruana. Wara li boġġa fjuri quddiem il-Monument tal-Indipendenza, il-President George Vella ħal okkażjoni sabiex jitkellem mal-membri tal-Iskawts tar-Rabat u x-Xara Għawdex. Il-President ta' Malta u s-Sinjura Vella ingħataw merħba sabiħa mill-Għawdxin u anki turisti preżenti. U mxew fit-toroq tar-Rabat fejn bosta persuni waqfu jkellmu lill-President il-ġdid u kien hemm inħataf fl-okkażjoni sabiex jieħu l-ewwel ritratt mal-President u s-Sinjura Vella. Iż-żjara ssoktat fil-Ministeru ta' Għawdex. Hemmhekk il-President George Vella kellu l-laqgħa mal-Ministru Justin Caruana u deputati nazzjonalisti Għawdxin Chris Sajt, Fredrika Zoppardi u David Stellini. Wara l-President mar fil-Kurja ta' Għawdex fejn kellu laqgħa mal-Isqof ta' Għawdex Mario Grech. Il-President George Vella talab l-għajnuna tal-Knisja sabiex dejjem tgħaddilu l-kritika, kummenti u suġġerimenti tagħha fil-waqt li reġa' saħaq li bħalma kif għamel fil-karriera tiegħu se jibqa' viċin il-poplu. Jiena nemmen li l-iċken persuna jista' bla ma jkun jaf kultant jikkontribwixxi ideat li mbagħad jekk minn darba jsibu ħanużaw metafora l-art fertili jistgħu jiġu mbagħad imkabbra f'idejat kbar u anke f'siġar. Ġifieri jiena nemmen illi għalhekk qed tagħmel l-enfasi kullimkien ikkritikaw ibgħatu. Flimkien mal-Isqof ta' Għawdex il-President George Vella żar is-Sentwarju ta' Pinu. Aktar tard wara nofsinhar il-President George Vella żar ukoll l-uffiċini tal-Malta Community Chest Fund ta' Għawdex. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.